u inkomplu bid-diskussjoni. Awmana. Listen bil-kwittat li nħoss Kuna f'naħseb M'hemmx kliem biżejjed Biex nisprimi kemm lilek f'qalbi nnoss Xewtek illum xewti U dar illum darek Il-ħolm tiegħek tiegħi taqsmu tgħixu miegħi Fdejk ma' ġembek fil-qrib Nixtieq li nkun bla ma nitbiegħed Dan għallum il-lest li nwiegħed Fdejk ma' ġembek fil-qrib Nixtieq li nkun fit-tajjeb u l-ħażin Ma jimporta qatt kemm jgħaddu snin Dejbi diffiċli kont lejk ħares U f'għajnejk rajt il-ġmiel tal-ġejjien Jitniet firħan bla ħsieb ta' xejn Għax fl-aħħar dan żewġ qlub jingħaddu flimkien Xewtek illum xewti U dar illum darek Il-ħolm tiegħek tiegħi taqsmu tgħixu miegħi Dejk ma' ġembek fil-qrib Nixtieq li nkun bla ma nitbiegħed Dan għallum il-lest li nwiegħed Dejk ma' ġembek fil-qrib Nixtieq li nkun fit-tajjeb u l-ħażin Ma jimporta qatt kemm jgħaddu snin Il-fjamma tagħna tibqa' tixgħal U tikber mal-medda ta' żmien Titkeffet u bil-mod tissoda U dik il-fjamma tlawal kull imkien Dejk ma' ġembek fil-qrib Nixtieq li nkun bla ma nitbiegħed Dan għallum il-lest li nwiegħed Dejk ma' ġembek fil-qrib Nixtieq li nkun fit-tajjeb u l-ħażin Ma jimporta qatt kemm jgħaddu snin L-aqwa li ħdejk